Fid-dadija negattiva li fija jinsab Simon Busuttil l-istess kap tal-oppożizzjoni ma jafx x'inhu jiġri. L-importanti huwa biss li jkun distruttiv u li jkisser dak kollu innovattiv li qed jipproponi l-Gvern. Fis-stqarrija l-Partit Laburista saħaq li din il-mewġa negattiva waslet sabiex is-Sibt l-Oppożizzjoni Nazzjonalista vvotat kontra ir-regolatur propost mill-Gvern. Godwin Grima huwa l-eks kap ta' ċivil u segretarju tal-Kabinet fl-aħħar leġislatura ta' Gvern Nazzjonalista. L-Oppożizzjoni votat ukoll kontra kumitati li jissorvelja l-istess proċess magħmul mill-Prim Ministru, il-Ministru konċernat u l-istess kap tal-Oppożizzjoni. Simon Busuttil qed ikompli jgħid li l-Gvern għandu x'jaħbi, iżda li kieku l-Gvern kellu x'jaħbi ma kienx ipoġġi lil Godwin Grima bħala regolatur li huwa bniedem li żgur mhux qrib il-Partit Laburista. Fl-istess waqt li kieku l-Gvern għandu x'jaħbi ma kienx jappunta kumitat li fih hemm il-kap tal-Oppożizzjoni. Il-Partit Laburista sostna li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista tinsab mingħajr direzzjoni filwaqt li Simon Busuttil dawruh daq żugraga għaliex hemm fil-partit tiegħu stess min għandu interessi oħra. Minkejja din in-negattività kollha l-Gvern huwa impenjat li joħloq Malta aktar b'saħħitha u Malta aktar ġusta filwaqt li wettaq dak illi wiegħed.